L-ewwel ta' Jannar 2024. L-ewwel jum ta' sena ġdida beda b'aħbar xejn feliċi. It-tlieta u nofsinhar. Sparatura li mhux biss ħasdet il-ħemda tal-ewwel jum tas-sena imma wkoll il-ħajja ta' Eric Borg, żagħżugħ ta' 27 sena mir-Rabat stess. Fuq il-post, diversi sezzjonijiet differenti tal-Pulizija, flimkien ma' tim forensiku u tim mill-Maġistrat tal-Assa. Minn hawn bdiet tfittxija għall-aggressur. Satejn wara, għal-ħabta tal-5:15, Nowela Zoppardi jidħol fl-Assa tar-Rabat. Hawn huwa jagħti ruħu bideħ lill-Pulizija. Jumejn wara Nowela Zoppardi jitressaq il-qorti fejn iwieġeb mhux ħati għall-akkużi li qatel lil Eric Borg fl-ewwel jum tas-sena. Fil-qorti kien intqal li l-vittma kien ġie intimidat minn Nowela Zoppardi li kellu għalqa viċin tiegħu. Mal-Pulizija Zoppardi qal li raġuni wara d-delitt kienet għax il-vittma kien qallu biex ma jdejqux f'xogħlu għax kien se jpattijielu. Meta l-Pulizija staqsit lil missier il-vittma jekk kienx hemm xi inkwit bejn iż-żewġ partijiet, missier Eric indika lil Zoppardi minħabba xi problemi dwar l-LEE. Żied li meta l-Pulizija stħarġet aktar dwar kwistjonijiet ta' artijiet jew inkwit bejn iż-żewġ familji ma rriżulta la xejn f'dan ir-rigward. Tqajmet ukoll il-kwistjoni marbuta mal-istat ta' saħħa li kien jinsab fiha l-akkużat. Bitlet psikjatri ddikjaraw li Nowela Zoppardi ibati minn mart mentali serju u minn diffikultajiet intellettwali. 13 ta' Jannar 2024. Sandra Ramirez, Kolumbjana ta' 43 sena tinqatel b'26 daqqa ta' sikkina f'kamra tas-sodda f'appartament li kienet qed tgħix fih f'Taslima. L-allegat aggressur Kolumbjan ta' 43 sena l-ħabta ta' 6:15 jidħol fl-Assa ta' Warajja u jagħti ruħu bidejh. Mimli bid-demm huwa jgħid li kien qatel persuna. L-għada u jitressaq il-qorti fejn iwieġeb mhux ħati li qatel l-eks sieħba tiegħu. Jintqal ukoll ir-relazzjoni bejn il-vittma u l-eks sieħeb tagħha marret allar minn meta din bdiet relazzjoni ma' raġel ieħor. L-ewwel ta' Awwissu 2024. Jesmond Gatta, 54 sena, pazjent fit-taqsima forensika tal-Isptar Monte Carmeli, jinsab fadira demm. Wara ġimmatejn rikoverat fl-Isptar Mater Dei u jmut fl-ewwel ta' Awwissu. Vuk Milic, serb ta' 22 sena, jammetti ma' uffiċjal mediku li kien qatel lil Gatt kisaħu biret wara li dan sofra ġrieħi f'rasu. Inizjalment dan il-każ ma kienx qed jiġi meqjus bħala omiċidju, hekk kif kollox kienet jindika li r-raġel waqa' u ħabat rasu. Ftit jiem wara s-serb jitressaq il-qorti fejn wieġeb mhux ħati li qatel lil Gatt. 12 ta' Awwissu 2024. Kien propju hawnhekk fis-Swatar fejn Nicolette Girxi ta' 48 sena instabeb bla ħajja u ċċal fuq fl-appartament tagħha. Mill-awtopsja jirriżulta li hija mietet b'daqqiet ta' sikkina f'onqa. Iżda dan il-każ ma jaqafx hawn. Hawnhekk f'San Ġiljan jinqatel l-eks sieħeb u l-allegat qattil ta' Nicolette Girxi wara li ħoloq anke kjas f'lukanda fil-viċinanzi kif ukoll ma ċedix l-armi meta fil-preżenza tal-pulizija b'kawża li dawn spiċċaw sparawlu diversi tiri. L-aħħar delitt tas-sena, 9 ta' Diċembru 2024. Żewġ minorenni għamlu sejba ta' bagalja li tellawha fuq il-pedalboat tagħhom. Jirriżulta li kien Kolumbjan li għandu diżabilità u li kien libes biss ħarqa tal-adulti. Jirriżulta wkoll li fl-istonku tiegħu instabu 101 kapsoli kokaina kif ukoll li huwa tqatta' wara mewtu. Kif żvela dan l-istazzjon wieħed mill-persuni mixlija f'konnessjoni ma' dan ir-reat xtara mannara u bagalja mill-istess ħanut San Ġwan. Sussegwentament fil-bagalja fejn instab il-vittma tinstab l-irċevuta. Ftit jiem wara jitressqu l-qorti Kolumbjan ta' 43 sena li huwa meqjus bħala suspettat ewlieni u Portugiż ta' 39 sena li wieġbu mhux ħatja u baqgħu jinżammu arrestati. F'tal-istadju l-pulizija tixlihom biss b'akkużi relatati ma' din is-sejba u mhux b'akkużi ta' omiċidju. Mill-awtopsja jirriżulta wkoll li l-vittma aktar xmit f'Gatt.